Bdew id-diskussjonijiet mal-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar biex jinbnew iż-żewġ swali ġodda fl-Isptar Mater Dei fuq art identifikata ftit tal-jiem ilu. Dan minflok iż-żewġ swali li kienu maħsuba li jinbnew fuq l-emerġenza. L-art identifikata tinsab ma' ġenb l-istess bini tal-emerġenza. Ninsabu ftit pass il-bot mill-emerġenza tal-Isptar fejn skont il-pjanijiet tal-Gvern kellhom jinbnew żewġ swali oħra fuq din il-binja iżda minħabba n-nuqqas ta' saħħa fil-kolonni ta' din il-binja dan il-pjan kellu jitħassar. Madankollu warajna hawn l-art li fuq għall-Gvern qed jippjana li jibni żewġ swali ġodda tal-Isptar Mater Dei. L-akbar sfida l-awtoritajiet tas-saħħa hija dik ta' kif għandhom jiġu maqquda flimkien dawn iż-żewġ swali mal-kumplament tal-isptar. Intant minn studji li saru f'dawn l-aħħar jiem jidher li bankina fit-triq hija ferm iżjed b'saħħitha minn xi wħud mill-kolonni fl-Isptar Mater Dei. Ġeneralment meta titkejjel il-qawwa u s-saħħa tal-konkos grad C30 huwa wieħed sod ferm għaliex fih jintuża inqas żrar oħxon. Filwaqt li l-grad C15 li jkun kompost minn iżjed żrar u għalhekk ma jkunx daqshekk b'saħħtu jintuża l-bankini. Bankini jkunu magħmulin minn konkos ta' grad C15. C15 huwa grad ta' konkos daqsxejn mhux daqshekk b'saħħtu li fraġli jinkiser. ċerti testijiet li saru fuq il-kolonni f'Mater Dei irriżultaw li l-konkos kien anqas minn grad C15, jiġifieri inqas minn saħħa ta' bankina fit-triq. Dwar l-istess suġġett tkellem ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien intervistat fuq One Radio. Qal li huwa ovvju li hemm responsabbiltà politika x'tintrefa' iżda tenna li x-xogħol tal-inkjesta li qiegħda ssir imur lil minn hekk. Għandha tkun immirata biex naraw x'inhuma r-responsabbiltajiet. Responsabilità politika ovvja li hemm. U dik nitkellmuha mill-lat politiku. At this point in time jien bħala Prim Ministru l-iktar li tinteressani hija jekk hemmx responsabbiltajiet oħra, anke ta' natura kriminali. Ta' min għamel ix-xogħol, ta' min iċċertifika dan ix-xogħol